Għaqdiet tal-istudenti fiħdan l-Università ta' Malta fosthom il-Kunsill Studenti Universitarji, l-Għaqda Maltija għall-Istudenti tal-Liġi u l-Junior Chamber of Advocates waslu għal qbil komuni mal-Ministeru tal-Ġustizzja li jiġu riveduti l-linji gwida tal-Fit and Proper Assessment. Assessjar li s-sena li għaddiet sar parti mill-proċess obbligatorju biex studenti tal-liġi kunu jistaw jirċievu l-warrant biex jiprattikaw il-professjoni tagħhom fil-qrati Maltin u l-linji gwida tiegħu ġew stabbiliti mill-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali taħt il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Dawn il-linji gwida fil-fatt fost oħrajn jobbligaw lill-istudenti tal-liġi jiddikjaraw problemi tas-saħħa mentali, fost oħrajn b'riżultat li dan qed jitqies bħala diskriminatorju mal-istudenti. Kienu bosta studenti u kif ukoll għaddiet li l-mentaw dwar kif dan l-assessjar qed jitfa' fi żvantaġġ lil uħud mill-istudenti, mistoqsijiet fosthom dwar problemi tas-saħħa mentali li jmorru lura 10 snin u kif ukoll diżabilitajiet oħrajn. Ma' News, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard spjega kif bħala Ministru nkarigat minn dan il-qasam huwa laqa dawn l-elementi u kif ukoll tkellem mal qdiet ikkonċernati fejn spjegalhom kif it-tibdil neċessarju ma jistax isir min-naħa tal-Ministeru iżda huwa rwol li jaqa' proprju f'idejn il-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali. Attard spjega kif l-irwol tal-Ministeru huwa dak li approva l-emendi li jinħarġu mill-Kumitat u qal kif bħala Ministeru jesiġu li jaraw titjib f'dak li għandu x'jaqsam ma' standards, biż dan ma jfissirx li għandu jsir b'mod li wieħed jiġi żvantaġġjat u għalhekk mhux se jkun qed japprova dawn il-linji gwida kif proposti. Għanna bħala Ministeru nesiġu li naraw titjib dak li għandu x'jaqsam ma' standards relatati ma' nies li jidħlu fil-professjoni legali, però mill-banda l-oħra ma nistgħux noħolqu sitwazzjoni fejn dak li nitolbu, l-informazzjoni li nitolbu, l-informazzjoni ħafna minnha mhijiex neċessarja, se twassal biex b'xi mod jew ieħor tiżvantaġġa lil ċertu studenti u wara minn hekk tpoġġi ċertu stigma fuq ċertu studenti. Attard sostna l-importanza ta' dialogu mal-għaqdiet ikkonċernati u sostna li hawn qed jidher aktar biċ-ċar li hemm bżonn bidla leġislattiva biex din is-sitwazzjoni li qed tħalli n-numru ta' studenti jistennew il-warrant tagħhom ma terġax tiżvolġi b'dan il-mod. Illum nilqa' b'sodisfazzjoni l-fatt li jfehmu l-pożizzjoni tal-Ministeru f'dan ir-rigward u ħadd nota wkoll tal-punt li enfasizzaw il-ħtieġa li jkun hemm anke tibdil leġislattiv biex nassiguraw li mhux biss din is-sitwazzjoni tiġi rimedjata fl-immedjat imma li ma terġax tirriżulta sitwazzjoni bħal din fejn ikollok sfortunatament numru ta' studenti li qed jistennew u b'mod mill-aktar inġust għadhom ma natawx il-warrant biex jibdew jipprattikaw jidħlu fid-dinja tal-professjoni legali.